Dr. Frank Fabri ddeskriva l-proposta li qed iressaq gvern ġdid bħala waħda tajba u li sserraħlek rasek. Meta tisma' diskors politiku ta' dan it-tip li huwa ambizzjuż ħafna, tajjeb, għax li toffri garanzija hija xi ħaġa serja ħafna, tajjeb, però dik għattik kważi reassurance li lek isserraħlek rasek. Dr. Fabri qal li din il-proposta qed issir f'pajjiżi oħra u qed ħalli suċċess. Tista' ssir bi pjan b'ħafna impenn, b'ħafna għaqal, imma tista' ssir hemm pajjiżi fejn diġà qegħdin jagħmluha u l-persentaġġi ta' żgħażagħ illi ma jsibux xogħol jew ma jkomplux jistudjaw hija baxxa ħafna. Ġifieri wieħed iħares lejn pajjiżi oħrajn, la rnexxielhom jagħmluha pajjiżi oħrajn, dal-poplu tant xkejken imma tant determinat aħna l-Maltin jiena ċert illi nistgħu nilħu. Il-prinċipal tal-Kulleġġ ta' Santa Teresa faħħar ix-xogħol li qed isir fuq bini ta' skiel ġodda iżda żied illi dan biss mhux biżżejjed. Però nissuspetta illi l-impatt għar-riżultati mhux kbir daqskemm naħsbu. Fil-fatti għandna skejjel illi mhumiex state of the art, skejjel li mhumiex ġodda, skejjel li ma nbnewx dan l-aħħar, skejjel li għandhom bżonn anke xi maintenance, però meta tidħol ġo fihom tħoss ir-ruħ edukattiva, tħoss l-għalliema qegħdin jaħdmu, tħoss il-kapijiet tal-iskejjel impenjati, tħoss u tara riżultati ġejjin minnhom. L-istess dwar il-fondi. Imma l-mistoqsija mhix fuq il-kwantità, il-mistoqsija hija l-kwalità. Ġifieri nista' intik ħafna flus lilek imma taħraqhom. Ġifieri l-flus li pajjiżna qiegħed jinvesti illum fejn qegħdin morru. Dr. Fabri qal li pajjiżna irid iħares is-suċċess ta' pajjiżi oħra u jaddattom għal kuntest lokali. Ġifieri aħna rridu nħolqu sistema Maltija u din rrid nenfasizza. Jekk Malta trid tirnexxi, Malta trid tirnexxi billi nitalmu mis-sistemi edukattivi li qed jirnexxu, nitalmu wkoll mis-sistemi li mhumiex qegħdin jirnexxu biex ma nagħmlux l-iżbalji tagħhom u t-tieni nett irridu sistema Maltija li nibnuha l-Maltin.